Prospettiva. Rakkont tal-istorja tal-bibien tal-belt f'monument fid-daħla tal-istess belt. Din l-installazzjoni kontemporanja kienet inawgurata it-tnejn filgħaxija f'tarf Vjal Ġlor Mukassar. L-installazzjoni ġiet magħmula minn 5 sottomissjonijiet wara proċess ta' evalwazzjoni minn ġurija professjonali. Il-professur Richard England li mexxa l-bord tal-ġurija qal li lan ta' prospettiva huwa li jieħu lill-pubbliku mixja fi żmien. Bekk jesponi l-aqwa disinn arkitettoniku Malti tal-era kontemporanja. Fisser is-sinifikat li għandu bib il-belt kemm għall-Maltin kif ukoll għat-turisti. Li allura issa mhijiex iżjed la bib ta' ċelebrazzjoni u laqqas bib ta' gwerra li jżomm in-nies barra ma' bib tal-invit li qed jinvita n-nies biex jidħlu biex igawdu il-ġmilijiet arkitettoniċi, artistiċi li għandha dil-belt meravilja li issa fil-sena 2018 se tkun il-kapitali kulturali tal-Ewropa. Tkellimna ma' Chris Briffa, il-moħħ wara l-installazzjoni. L-ideja kienet li il-V18 huwa avveniment li ħajġib flimkien ħafna nies minn ħafna lokalitajiet differenti u ħajġibhom kollha flimkien f'punt wieħed, ġifieri f'location waħda li huwa l-belt u fi żmien wieħed li huwa s-sena 2018. Għal-ideja ġiet isma' għaliex ma nagħmlux xi ħaġa li magħmula minn ħafna affarijiet differenti li kważi qas tarafhom meta jkunu mhux maqudin u meta jingħaqdu minn punt wieħed f'lokazzjoni waħda u in one particular moment in time tara xi ħaġa tara xbiegħa illi tfakkar il-belt. L-installazzjoni kienet inawgurata mill-Prim Ministru Joseph Muscat li tkellem l-aktar dwar lan tagħha li tqanqal riflessjoni dwar il-ġejjini. Dan għaliex prospettiva huwa proġett li jħalli l-frott, proġett li jkattar l-apprezzament tal-arti u proġett sostenibbli għall-futur. Joseph Muscat faħħar lill-Fondazzjoni Valletta 2018 li għalkemm għandha limitazzjonijiet baġitarji qed tħalli prodott tal-aqwa kwalità. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018, Jason Mikallef, sqar kif prospettiva tfakkar li modi, titkellem dwar il-preżent u tħares lejn il-futur. Mikallef qal ukoll li prospettiva hija mezz biex l-arti tkun aċċessibbli għal kulħadd.